Kemmu sabiħ f'dawn il-ġranet inħarsu lejn il-presepji tagħna, Marija u Giuseppi bit-tarbija Ġesu fil-maxtura, il-baqra, il-ħmara, in-naċ, ir-rajja, is-slaten maġi ġejjin mill-bogħod, kollha xeni li jimlewna b'ħafna ferħ. Għax it-twelid Ġesu fil-verità hija okkażjoni ta' ferħ kbir. Mhux ta' bxejn l-anġli f'Betlem għannew u ħabbru illum tweldilkom is-Salvatur. Dan huwa Kristu il-Mulej. Hija tħabbira ta' ferħ kbir. Ma xi kultant ninsew illi l-ferħ ta' twelid ta' Ġesu huwa diġà marbut mal-opra tal-fidwa, is-salib, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Nselmilkom u nistedinkom għal 266 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. L-istess maxtura ta' Ġesu tfakkarna fil-qabar li fih kellu jitqiegħed li bentalla wara l-passjoni kifra tiegħu. Il-faxex li bihom Ġesu jiġi mfisqi minn Marija ifakruna fil-faxex li kellhom idawru il-ġisemmejjed ta' Ġesu u jitħallew fil-qabar wara li Ġesu iqum minn bejn l-imwiet għall-fidwa tagħna. Ġesu issieħeb lil Marija u lil Giuseppi anki f'din it-toma ta' passjoni sa minn xkunitu. U mhux ta' bxejn li għal din il-festa tal-familja mqazza din is-sena sejrin nisimgħu ir-rakkont skont il-Vanġelu ta' San Mattew li fakkarna fl-emigrazzjoni sfurzata tal-familja mqazza fl-Eġittu minħabba ix-xewqa qattila tas-Sultan Erodi. Giuseppi u Marija li meta jirritornaw fl-art imqazza jażlu li jgħixu l-bogħod minn Ġerusalemm f'Nażaret. Kollha jfakruna fid-tbatija ta' familja, kollha jfakruna diġà minn xkunit Ġesu fid-dell tas-salib illi kellu jifdina. Forsi din is-sena il-festa tal-familja mqazza tista' tfakkarna wkoll f'tant tbatija ta' familji. Jistgħu jkunu il-familji tagħna, jistgħu jkunu l-familji li jkollhom jemigraw anki b'mod sfurzat minħabba sitwazzjonijiet diffiċli ta' gwerra, ta' mart, ta' nuqqas ta' xogħol f'pajjiżhom. Ejjew inħarsu lejn kull familja. Ejjew nifirħu b'kull familja. Ejjew nkunu ta' sosten kemm jista' jkun għal kull familja, speċjalment kull familja li tbati. Fihom hemm del tal-passjoni, imma anki żgur u mhux forsi toma tal-ferħ ta' twelid ta' Ġesu. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.